Dan il-21 ħadd ta' matul is-sena u fil-Vanġelu tal-lum Ġesu jinsab miexi lejn Ġerusalemm u xi ħadd jistaqsih, mulej, jaqgħu ftit huma dawk li jsalvaw. Ġesu ma jgħidilniex lat ta' dawk li se jsalvaw u jmorru l-ġenna. Minflok wieġeb, tħabtu biex titlu mill-bieb id-dejjaq. Ma ninsewx li Ġesu kien ludi. Dak kien qed jistaqsi għall-opinjoni ta' Ġesu, għax Ġesu kien magħruf sew bħala rabbi jew mgħallem. Meta jgħidlu ftit, aktarx qed jifhem nies twajba Lut li kienu jgħixu skont il-liġijiet u t-tradizzjonijiet tal-Ġudajiżmu. Il-mistoqsija timplika li l-bqija fostna, il-ħafna, il-pagani mhux se jsalvaw. Il-Lut kienu l-poplu magħżul ta' Alla fit-Testament il-Qadim. Tgħid dawk biss se jmorru l-ġenna. Fil-verità, il-parabola li jgħidilna Ġesu turina li mhux biżżejjed li aħna parti mill-poplu tiegħu. Fil-parabola, wieħed raġel qam jaqfel il-bib ta' daru. Ġew in-nisa ħabtu u rridu jidħlu. Qalu li jafuh, imma dak qalilhom ma nafx mnejn intom. Morru minn qudiemi, intom il-koll li tagħmlu dak li mhux sewwa. Imbagħad Ġesu qal lin-nies fis-saltna ta' Alla huma Abraham u Iżak u Ġakob, u l-profeti kollha fis-saltna ta' Alla, u nies mill-Vant u mill-Punent, mit-Tramuntana u min-nofsinhar. Nies minn kull naħa tad-dinja li ma kinux Lut ukoll kienu jinsabu fis-saltna ta' Smewiet. Li tgħid li inti parti minn ċertu grupp mhux biżżejjed biex issalva. Kulħadd irid jgħaddi mill-bib id-dejjaq. Li ngħaddu mill-bib id-dejjaq huwa mod kif ngħixu ħajjitna. Ifisser li ngħixu bħala dixxiepli. Ġesu jmur Ġerusalemm biex jieħu fuqu is-salib tiegħu u aħna rridu nimxu warah u nieħdu fuqna s-slaleb tagħna. Aħna ngħixu bl-għarfien li ħajjitna mhix biss dak li rridu jew dak li għandna. Din ħaġa jibsa, imma meta inċedu dak li nixtiequ aħna, dan ma jħalliniex battala. Aħna nimtlew bl-imħabba u l-qawwa ta' Alla. Ġesu jwissina biex ma nassumux li se nitlu żgur fis-saltna ta' Alla. Lanqas għandna niddispraw u nassumu li maħna ħanitlu qatt il-ġenna. Nistgħu nittamaw, nerfgħu is-slaleb tagħna u nippruvaw ngħaddu mill-bib id-dejjaq. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!